Eżis semmija nilqawkom għal bl-aħħar programm ta' Taħt il-Qoxra ippreżentat minni Raxel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum magħna għall-programm għandna lill-Professur Nikola Zvella li huwa professur assoċjat fid-Dipartiment tal-Klassiċi u l-Arkeoloġija fl-Università ta' Malta u direttur tal-Iskola Dottorali fih dan l-istess Università. Irċieva d-dottorat mill-Università ta' Bristol fir-Renju Unit għar-riċerka fuq l-arkeoloġija ta' żmien il-Feniċi u jidderriġi l-fieldwork f'diversi siti f'Malta. Tul dan l-aħħar snin kienet jaħdem fuq proġett ta' riċerka li laħaq il-qofol tiegħu ftit ġimgħat ilu bil-pubblikazzjoni tal-4 volumi Malta Antika fuq il-kitbiet mhux ippubblikati ta' Luigi Maria Ugolini. Professor Vella, nilqgħuk fil-programm. Grazzi, Rachel, u grazzi l-semmija tal-programm. Inselmulhom. Prosvella, kif għadna kemm semmejna, Mitzi Books ftitilu publikaw il-frott ta' ħafna snin ta' riċerka f'4 volumi editjati minnek flimkien ma' Andrea Pessina li jirrigwardjaw ix-xogħol tal-arkeologu Luigi Maria Ugolini fuq it-tempji preistoriċi f'Malta. Ir-riċerka li Ugolini għamel Malta kif se jkollna ċans niddiskutu seħħet bejn l-1924 u l-1935, iżda ftit li xejn minna kienet ġiet ippubblikata. Qabel ma l-kitbiet ta' Ugolini ġew riskoperti, x'konna nafu dwaru? X'relevanza kellu għall-arkeoloġija f'Malta u anki għalik? Iva, jiena meta kont student qed nistudja l-arkeoloġija l-università, bil-kemm kont naf fuq Luigi Ugolini, skoprejt il-Luigi Ugolini għax niftakar konna qegħdin niddiskutu fil-lectures l-arkitettura tat-tempji u wieħed mill-kollegi ta' Ugolini kien kiteb ktieb fuq il-kostruzzjoni ta' tempji mill-punto di vista minn punto di vista ta' arkitett, kien jismu Carlo Ceschi dan il-bniedem. Bis-saħħa tal-ktib ta' Carlo Ceschi skoprejt lil Luigi Ugolini. Imma dak iż-żmien il-kritika li kont rajt fuq Luigi Ugolini kienet dejjem negattiva. U qatt ma tajt attenzjoni partikolari għax-xogħol li kien ippubblika fl-1934 qabel ma miet dan Ugolini. Bħal ħafna studjużi oħrajn konna nafu li ħareġ dan il-ktieb imma ma konniex nagħtu każ ix-xogħol illi kien għamel. Allura għalija kienet meta skoprejt il-Ugolini dak li kont għamilt meta kont student ħadet xejra oħra. Il-għala l-kitbit tiegħu ma ġewx ippubblikati u eventwalment intesew. Ugolini fl-ewwel gwerra dinjija kien sofra minn ferita u minn hemm kellu problema fil-kliwi. U miet fil-fatt żgħir fl-1936. U għalkemm kien beda jaħdem fuq ix-xogħol relatat ma' Malta, kull ma rnexxi li jippubblika kien volum wieħed dak li ngħidlek kien kont rajt meta kont student, imma x-xogħol kollu illi kienet jipprepara almenu 4 volumi kotba, dawk ma ġewx ippubblikati għax miet żgħir. Fir-realtà kien hemm il-volontà li ssir xi ħaġa biex dawk il-kotba jiġu pubblikati minn kollegi tiegħu l-Italja u anki minn kollegi Maltin. Imma fir-realtà fi żmien 30 u kif faqqat il-gwerra dan ix-xogħol intesa, kienet biss studenta fin-1950s illi kienet rat dan il-materjal u għamlet teżina tal-lawrea Taljana fuq ix-xogħol ta' Ugolini. Ftit qabel it-tnedija ta' dawn il-volumi, il-pubblikatur tiegħek Joseph Mizzi kiteb dwar telefonata li rċieva minn għandek meta kont f'Ruma fl-2001 u rrealizzajt li sibt l-arkivju ta' Ugolini. Kif kienu dawn il-ġranet kont qed tfittex speċifikament għal dawn il-kitbiet?
Iva, dina avventura fil-fat li bdiet ftit snin qabel. Fl-1999 kon qiegħed fuq scholarship ġo Ruma, il-British School at Rome, li hija waħda mill-ħafna akkademji li hemm Ruma fejn riċerkaturi jistgħu jistudjaw, u dak iż-żmien kont iltqajt ma' persuna li kienet jagħmel studju fuq ix-xogħol ta' Luigi Ugolini l-Albanija. U kien qalli kif ma tippruvax issib il-karti l-arkivju tax-xogħol ta' Luigi Ugolini f'Malta. U dak il-ħin qatt laqqas biss qatt m'għaddili minn moħħi illi nagħmel dan. Fir-realtà fix-xhur tax-xitwa u anke tar-rebbieqa tal-1999 pruvajt infittex dawn il-karti u ma rnexxilix. Meta kont ġejt lura Malta bdejt nagħlem l-Università kellha ħafna xogħol x'nagħmel, imma kont ktibt artiklu fuq il-politika u l-arkeoloġija. Meta kont qed nipprepara x-xogħol għal dan l-artiklu u kont qed naqra mhux ħażin, skoprejt referenza għal din it-teżina li semmejtlek ta' studenta Taljana fil-ħamsinijiet rat ix-xogħol ta' Ugolini u sibt illi din l-istudenta kienet rat l-arkivju ġo mużew partikolari ġewwa Ruma. U l-mużew kien mużew tal-preistorja dedikat lil Luigi Pigorini li m'għandux x'jaqsam ma' Luigi Ugolini, huwa kombinazzjoni arkeologu ieħor. Dan il-mużew jinstab ġol barra minn Ruma, ġol Eur, ġifieri dak iċ-ċentru skavat mill-faxxisti, mibni mill-faxxisti, u niftakar kien nar San Pawl, kienet festa, u jiena u dak il-kollega li ltqajt miegħu il-British School li qal li kif ma tipprovaj tfittex dawn il-karti, morna Ruma biex niltaqgħu ma' Andrea Pessina li kien jaħdem ġo dan il-mużew biex naraw x'karti ta' Ugolini kien hemm. U hemmhekk skoprejna illi kien hemm xi 1200 ritratt mhux pubblikat u n-negattiva tal-ħġieġ għal kull ritratt u box file fuq box file fuq box file ta' kitbiet ta' Luigi Ugolini. Ġifieri kien hemm karti manoskritti, kien hemm it-typescripts, typewriter, korreġuti, għal darba darbtejn tlieta, eċetera, eċetera. U minħabba li kont diġà qed lil Joseph Mizzi li kont interessat, u Joseph Mizzi kien jaf fuq dan Ugolini minħabba li l-papa tiegħu il-fondatur ta' Klabb Kodba Maltin, Paolo Mizzi, kien isemmiulu Joseph it-tifel ma l-ewwel induna l-valur ta' xi ħaġa bħal din u kont ċempiltlu u għatlu illi ħajkonna probabbli avventura li nistgħu nibdew, ġifieri nippruvaw naraw kif dan l-arkivju jista' jiġi ppubblikat. U x'avventura għax kellkom biċċa xogħol metikoluża laqas biss nista' nimmaġina. Allura x'tib ta' xogħol irrikjedew l-20 sena ta' wara għax dat ngħidu 2001, eżatt 20 sena wara. 20 sena. U biex nibdew nitkellmu fuq il-kodba nfushom dawn l-4 volumi kif huma distinti fuq minn xulxin? Minn xulxin. Iva, ara, l-iktar ħaġa importanti li rrid ngħidu li għalkemm ħadna 20 sena dawk l-20 sena ma kinux dedikati biss għal xogħol ta' Luigi Ugolini, għax kif tista' timmaġina inti u semmija, ix-xogħol tagħna jirrikjedi ħafna affarijiet oħrajn, barra t-tagħlim, l-università, kemm jiena u kemm Andrea kellna tfal, titrabbi tfal, tippubblika kotb oħrajn, insomma ħafna affarijiet. Però l-iktar ħaġa li ħaditilna ħin fil-bidu u naħseb l-ewwel 5 snin, 6 snin, kienet illi nippruvaw namlu sens minn dak il-muntanja ta' karti u nippruvaw namluhom f'ordni. Aħna konna nafu Ugolini x'kellu f'moħħu pubblikazzjoni dettaljata tal-fdalijiet preistoriċi ta' Malta, ġifieri t-tempji dak li aħna ngħidulhom it-tempji megalitiċi, il-postijiet il-kbar, ġifieri ħaltar xien, volum għalih. U mbagħad volum ieħor għal-ġgantija, għal-ħaġar qim għall-imnajdra u li poġġew, dak it-tieni volum, kellu jkun hemm it-tielet volum għal siti żgħar, għal postijiet żgħar li Malta fil-fatt għandna ħafna bħalhom it-tempji ta' Kordin, it-tempji ta' Tal-Qadi, Fejbur Marrat. Għandna xi 20 jekk mhux iktar minn dawn is-siti.
U kellu f'moħħu wkoll li jippubblika xi ħaġa tal-perjodu ta' wara, dak li aħna ngħidulu ta' żmien il-Bronz. U provajna naraw kif nistgħu niġbru id-deskrizzjoni tal-monumenti li għatlek u mhux tal-liek, Luigi Ugolini kien għadda ħafna żmien jikkataloga dak li nstab f'dawn il-postijiet. Ġifieri kien il-Mużew il-Belt u iħares lejn l-oġġetti, ġifieri kemm statwi tal-ġebel jew tal-fuħħar, il-buqari, il-forom tal-fuħħar, kollha wieħed il-biċċiet tal-odda, taż-żniet, tal-ġebel u jiddeskrivjhom wieħed. L-ewwel bil-kitba lapes fuq karta, jagħmel id-disinn, u mbagħad jieħdulhom ir-ritratti biex jagħmel katalgu sħiħ. Ġifieri ħafna minn dan ix-xogħol kien illi nippruvaw nibnu dak li kellu f'moħħu Ugolini. Tgħidli ma kif taf illi l-ktieb kellu joħroġ kif suppost. Għax Luigi Ugolini kif għad fil-bidu kien għamel xogħol l-Albanija. U l-Albanija ix-xogħol li kien għamel fil-fatt bejn il-1925 l-1925 u l-1930 dawk il-5 snin illi ma kienx ġi Malta kien skava l-Albanija u pubblikhom. Ftit ħafna mix-xogħol ippubblikah. Mela aħna kellna mudell diġà ta' kif tippubblika xogħol bħal li rid jagħmel Malta. Allura ħdimna fuq dak il-mudell. U ħafna mill-ħin użajnieh biex bnejna dawn il-volumi. Fir-realtà irnexxinna nibnu 3 volumi u l-iktar volum li kien avvanzat u dettaljat huwa il-volum fuq Ħaltarxien, fuq it-tempji ta' Ħaltarxien. Dak huwa l-iktar wieħed li aħna nistgħu ngħidu illi huwa li kien kważi wasal biex jispiċċah qabel ma miet. Dwar Ugolini nafu li intbat Malta fl-1924 mill-Italja dak iż-żmien faxxista biex jirriċerka l-fdalijiet preistoriċi. Meta ġie Malta fl-im stat kienet l-arkeoloġija fil-pajjiż tagħna. Is-siti preistoriċi l-kbar li nafu bihom illum kienu diġà skavati? Il-timing, iż-żmien meta ġie Ugolini kien vera f'waqtu. Għaliex nistgħu ngħidu f'dawk l-20 sena l-arkeoloġija f'Malta inbidlet kompletament. Morna minn dinja ta' antikwarji, jiġifieri li nies li jistudjaw l-oġġett bħala oġġett, għal nies bħal Temi Żammit illi jistudjaw l-oġġett imma bl-intenzjoni illi dak l-oġġett jista' jitfadawl fuq l-istorja ta' pajjiżna fil-qedem. U il-revoluzzjoni ġaba Temi Żammit. Ma nistawx nimmaġinaw l-istorja tal-arkeoloġija f'Malta fl-ewwel 25 sena mingħajr il-figura ta' Żammit. Issa Żammit ma kienx arkeologu, kien tabib. Imma bħal kull bniedem illi ġie trained fix-xjenzi biex Żammit seta' jasal għal ċertu konklużjonijiet kellu bżonn fidu l-evidenza, id-data. U dik il-bidla li ġab biha Żammit, mhux tal-li hekk talli kien għamel bosta skavi. Id-domanda li saqsejtni inti hija jekk is-siti preistoriċi l-kbar li nafu bihom illum kienux diġà skavati. Il-ġgantija, ħaġar Qimu l-Mnajdra kienu ġa skavati qabel Temi Żammit. Temi Żammit kien iffortunat illi sab u skava Ħaltarxien. Dak kien skaf illi kien sar fi żminijiet tal-Ewwel Gwerra Dinjija u daqsxejn wara fejn Żammit għamel skaf inkredibbli u għabbażi ta' dak l-iskaf Luigi Ugolini seta' jibni l-idejat tiegħu. Ġifieri meta Ugolini ġie Malta kellu diġà ħafna xogħol li kien sar minn nies bħal Temi Żammit u Temi Żammit kien dejjem miftuħ għal kollaborazzjoni ma' nies oħrajn illi jew għax kienu jafu iktar minnu jew inkella għax kellhom training fl-arkeoloġija li Żammit ma kellux. Imma ġabu minħabba li kien kuratur u mbagħad direttur tal-mużewijiet. Kurzità mingħajr il-faċilità tal-carbon dating dak iż-żmien li kienu t-teoriji prinċipali dwar it-tempji megalitiċi u l-provenjenza tagħhom.
Iva, din hija domanda importantissima, għax aħna nafu li il-carbon dating hija teknika li ġiet skoperta fil-ħamsinijiet u l-iktar li bdiet tintuża għal finijiet tal-arkeoloġija kienet fis-snin 60. Ir-radiocarbon dating tippermettilek illi inti tagħti data lil fdalijiet li xi darba kienu ħajjin, jiġifieri xi biċċa charcoal jew għadma jew biċċa ġilda. U hemm proċess xjentifiku illi fil-fatt mhux ikkomplikat ħafna. Qabel dak iż-żmien, kif tkun taf kemm hu antik oġġett jekk m'għandekx din it-teknika xjentifika? Mela, kif konna naħdmu? Kemm kienet id-datazzjoni tat-tempji Maltin? Kif kienu jaħsbu in-nies ta' qabel Ugolini? Kienu jaraw jgħidu ħaltar xien hemm l-ispirali. Jiġifieri hemm dak id-disin ta' forma ta' spirali, nafu li hemm bħalu pereżempju ġol Greċja, tal-Greċja nafu d-datazzjoni id-data kif inhi għaliex għax instabu f'dalijiet ta' farauni Eġizzjan. Id-datazzjoni tal-farauni Eġizzjan jien naf x'inhi għax l-Eġizzjani kellhom il-kalendarji u hekk nista' nasal għal ġurnat għal sena għall-inċirka kif suppost. Jiġifieri 1600 sena qabel Kristu. Dik kienet id-datazzjoni tat-tempji dak iż-żmien. Fi żmien Żammit ġa beda jinduna u jgħid imma ma jistax ikun illi dawn it-tempji megalitiċi huma daqshekk żgħar, bil-forsi li huma aktar antiki. U seta' jgħid dan għax ħaltar xien sab żewġ saffi. Sab is-saff illi kien jordom it-tempju. U dak is-saff kellu biss oġġetti tal-ġebel u tal-fuħħar. U mbagħad meta s-sit ġie abbandonat, intuża minn nies li kellhom oġġetti tal-bronz jew tar-ram. U hemmhekk Żammit u bħalu Ugolini setgħu jgħidu le, mela tarxin huwa tal-Stone Age. M'għandux jaqsam mal-fdalijiet li hemm il-Greċja, irridu ninsewa jista' jagħti il-każ kienet l-opinjoni tagħhom illi f'post xi ħadd jiddisinja spirali. U f'post ieħor bniedem jiddisinja spirali ma jfissirx li dawn kienu qed jitkellmu ma' xulxin. In other words, poche parole, l-andament tal-kultura f'post seta' saret mingħajr ma kellha kollegament ma' post ieħor. U fil-fatt dak li għamel Luigi Ugolini. Luigi Ugolini dar dawra ma' ħafna mużewijiet fil-Mediterran. Mar f'ħafna siti, jipprova jara jekk isib xi ħaġa illi turi kuntatt ma' Malta. Mar Kreta, mar l-Eġittu, mar il-Greċja, mar Sardenja, mar Sqallija, mar naħal tisfel ta' Malta, mar Tunis, mar Spanja. U jħares u jara illi it-tip pereżempju ta' ċeramika, it-tip ta' fdalijiet li għandna Malta ma ssibx bħalhom barra. Mela għalina ma jistax ikun li noqgħod ngħid illi hija influenza li ġiet mill-Vant illi produċiet it-tempji Maltin, imma li dan kien żvilupp awtoktonu li beda Malta u żviluppa minn Malta. Dik kienet it-teorija l-iktar importanti ta' Luigi Ugolini. Imma f'dan forsi l-kuntest iktar politiku, x'kienu l-idea ta' Ugolini u xi relazzjoni kellhom jekk xejn mal-ambizzjonijiet politiċi tal-gvern ta' Mussolini? Ma tantx mar tajjeb, meta Ugolini, meta beda jgħid dak li għadni kemat, il-ġifieri illi il-preistorja ta' Malta, speċjalment dik neolitika ta' żmien it-tempji, m'għandix bżonn kultura oħra biex tispjega, għax fir-realtà żviluppat ġol gżejjer tagħna mingħajr influenzi minn barra. Għal xi ħadd bħal Mussolini li prova jsib raġunijiet kulturali fil-qedem biex ikun jifuqhom jista' jgħid li Malta u l-Italja kienu viċin xulxin, dik il-bażi sfaxxat fix-xejn. Din hija l-ħaġa kurjuża li għalkemm Mussolini bagħat il-Ugolini biex isib evidenza ta' dan il-kuntatt. Fir-realtà dak li skopra Ugolini ta' identità kulturali unika lil Malta u lil Għawdex. Issa għal dawk nazzjonalisti f'Malta filo Italjani, jiġifieri għal partit ta' Enric Mizzi,
din kellha tkun aħbar tajba, għax inti meta tipprova tiddefinixxi dak li għamel nazzjon, tara dawk l-affarijiet li huma uniċi. U għal Ugolini aspett uniku kien l-istorja preistorika unika ta' Malta u Għawdex. Għax Ugolini mid-żgħir fis-36 ma kellux ċans illi jiżviluppa l-argument tiegħu mit kmieni. U kienu ftit dawk illi fehmu l-impatt inkredibbli li kellhom l-idejat tiegħu. Għax wara kollox nafu l-radiocarbon dating irnexxielu bil-permess ta' radiocarbon dating l-idejat ta' Ugolini u ta' Żammit kienu minnhom kienu tajbin. Inti m'għandek bżonn niddeffes il-Greċja jew il-Kreta biex tajt iva Malta relatata m'hemmhekk u l-kultura ġiet minn hemm, għax fir-realtà ma taħdimx. Id-datazzjoni hija kompletament differenti. Meta nħarsu lejn ir-riċerka ta' Ugolini mill-perspettiva tal-lum il-ġurnata u l-politika tal-lum il-ġurnata, fej forsi ħafna aktar fatti ġew stabiliti issa xjentifikament, li tqis li huma l-elementi l-iktar sinifikanti li joħorġu minna? Ara, jiena naħseb li hemm tliet affarijiet. L-idea illi jsir survey ġenerali tal-fdalijiet preistoriċi ta' Malta. Dak kien kunċett ġdid illi l-Ingliżi wetquh, ġifieri dak kien ġej jeżisti fi żmien Ugolini, kieku kien hemm volontà seta' jitkompla x-xogħol li kien beda Ugolini, ma fir-realtà l-Ingliżi din bdewha fil-ħamsinijiet. L-idea li inti tagħmel survey kemm jista' jkun komplet tal-fdalijiet kollha. Dak kien konċett ta' Ugolini u kien konċett modern ħafna. Għax Ugolini kienet kif jista' jkun li hawn Malta hawn dawn il-fdalijiet uniċi u ħadd ma jitkellem fuqhom. Kif ħadd ma jaf bihom? Ħafna drabi ngħidu l-istess ħaġa llum il-ġurnata, le? Ngħidu kif jista' jkun li tiftaħ ktieb fuq l-arkeoloġija tad-dinja u dawn il-fdalijiet bil-kemm issibhom msemmijin. Number one. It-tieni ħaġa hi illi Ugolini meta taqra x-xogħlijiet tiegħu jispjegalek pass pass kif jasal għall-interpretazzjoni. Jiġifieri l-interpretazzjoni mhux qiegħda hemm abbażi tal-awtorità tal-bniedem, imma inti tifhem x'hemm abbażi ta' interpretazzjoni partikolari. U billi l-affarijiet huma ċari ħafna, inti tista' tgħid jiena naqbel jew ma naqbilx. U l-interpretazzjoni hija relatata mal-kuntest. Jiġifieri, jekk jiena rrid ngħid li l-fdalijiet ta' Ħaltarxien huma fdalijiet ta' tempju, irrid ngħid għaliex huma fdalijiet ta' tempju, irrid ngħid għaliex ir-rappreżentazzjoni umana kbira li nstabet f'waħda mill-ispazji hija probabbilment rappreżentazzjoni ta' Alla maskili jew femminili. Irrid nispjega x'inhuma ex-voti, irrid nispjega għaliex biċċa ġebla seta' tintużat bħala altar. Dawn huma affarijiet li anke aħna meta nkunu qegħdin nippruvaw nirraġunaw fuq dak li nsibu, irridu nagħtu argument ċar għaliex naslu għal ċertu konklużjonijiet. Ma nistgħux ngħidu, għax jiena l-awtorità u inti tittemmen dak li ngħid. Fix-xogħol ta' Ugolini, ix-xogħol ta' Ugolini huwa modern għax fit-tletinijiet hekk kienet jagħmel, ovvjament ma laħaqx ippubblika il-materjal kollu illi kellu bżonn biex juri xem wara it-teoriji tiegħu, għax laħaq miet. Ġifri aħna wara dan is-snin kollha rnexxinna nagħmlu din il-ħaġa. Fl-istorja tal-arkeoloġija, meta nħarsu lejn l-interpretazzjoni ta' siti u sejbiet, kemm huwa komuni dawn il-monumenti fej dibattiti politiċi dwar nazzjonalità u identità jinfluwenzaw il-mod kif naħsbu fuq il-passat anke remot? Iva, ħanajdlek, meta pajjiż, meta poplu jibda jsaqsi domandi fuq dak li huma l-karatteristiċi li jagħmluh poplu, li jagħmluh grupp, ħafna drabi tħares lejn il-passat u ovvjament fejn il-passat imur oltre il-kidba, ġifri fil-preistorja, tħares lejn elementi li
għandhom storja twila, ġifieri jmorru lura eluf ta' snin, u tibda tara x'inhuma dawk l-affarijiet li jikkaratterizza dak il-poplu. U ħafna drabi f'dan l-eżerċizzju li inti tara x'inhu dak li identifikak hemm messaġġ politiku. Dan bħal meta tiddeċidi x'titfa' fuq munita, x'titfa' fuq il-karti tal-flus li ma xbija, li mi dik l-ikona li tirrappreżenta poplu jew pajjiż. Xturi pereżempju f'Wirja, jekk inti ħatiftaħ ambaxxata Maltija barra minn Malta. Ħaturi l-preistorja ħafna drabi huma elementi preistoriċi li jispiċċaw ikona ta' pajjiżna. Jiġifieri ir-relazzjoni bejn interpretazzjoni ta' siti u sejbiet u l-identità ta' post, ta' grupp ta' nies huwa ovvju, isir il-ħin kollu. Ħafna drabi laqqas biss nindunaw aħna li huma affarijiet sottili ħafna imma jagħmlu parti mill-memorja tagħna, mill-memorja storika. Għatem eżempju, forsi anke fil-Mediterran, ta' siti ejjan sejħulhom kontestati, fejn ir-realtajiet politiċi joskuraw teoriji aktar xjentifiċi. Jew kull ma jmur ir-riċerka qiegħda xejjen interpretazzjonijiet żbaljati. L-investigazzjoni ċjentifiċi u llum il-ġurnata għandna aċċess għalihom bl-iktar mod faċli. Meta jkun hemm idejat dubjużi, dawn jistgħu jiġu korretti. Però ovvjament fuq l-internet pereżempju ssib kwalunkwe ħaġa. U ħafna drabi ikun hemm nies illi ma taġobhomx il-verżjoni dik li ngħidula tar-riċerkaturi akademika u joħorġu b'idejat jgħidu hemm żgur xi komplott biex naħbu l-evidenza vera, eċetera, eċetera. Li jiena għatlek l-ewwel li aħna nippruvaw nuru kif naslu għal konklużjoni, kif nagħmlu interpretazzjoni hija importanti ħalli meta tiġib teorija tkun taf x'hemm abbażi tagħha. Dak huwa x-xogħol li jagħmel l-arkeologu. U l-arkeologi huwa professjonist, bħal huwa l-avukat, bħal huwa il-tabib. Ġifieri meta inti tagħmel dijanjosi, meta inti tikteb sentenza, irid ikun hemm evidenza abbażi ta' dawk il-konklużjonijiet li ħtoħroġ bihom. U aħna nagħmlu l-istess ħaġa, bl-oġġett, biċċa fuħħar, biżżerrija antika, eċetera, dak li nagħmlu. Prof Svella, l-aħħar mistoqsija, xi ktieb jew tnejn li tirrakkomanda li semmija dwar l-arkeoloġija jew l-istorja tagħna, apparti ovvjament Malta Antika? Ħanajdlek, fuq l-istorja tal-arkeoloġija, jiena lija ktieb tajjeb ħafna huwa ktieb li jismu The Discovery of the Past, miktub minn awtur Franċiż Alain Schnapp, mitbuħ fl-1996, ġifieri għandu ftit żmien mill-British Museum Press. Translation tal-oriġinal bil-Franċiż. Għalija huwa ktieb affaxxinanti, għandu ħafna stampi, jista' jinxtara online bħala second hand jew kopja użata. U min interessati li jaqra Malta Antika jkun jista' jifhem kemm hu imprezzabbli li nħarsu lura b'mod spassjonat lejn l-istorja tal-arkeoloġija għax wara kollha hija storja ta' pajjiżna. Aħna dejjem nistaqsu l-istess domandi esistenzjali minn aħna minn fejn ġejna. L-arkeoloġija labet rwol importanti biex tirrispondi dawk id-domandi almenu f'dawn l-aħħar 100 sena. U x-xogħol tagħna jidħol f'dan il-kuntest. Prof Svella nagħlqu b'din il-vera qatta b'mod sabiħ. Nirringrazzjaw lilek tal-li aċċettajt li tiġi fuq il-programm u twieġeb dawn il-mistoqsijiet u tal-aħħar pubblikazzjoni tiegħek u r-riċerka li għamilt għax ikkontribwixxejt ta' dan in-nazzjon b'mod kbir. U nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li għal dawn l-aħħar 3 snin tawna widen għal dan il-programm taħt il-qoxra. Dan kien l-aħħar episodju, jistgħu jsibu l-programmi kollha fuq SoundCloud jew inkella fuq il-Facebook jiktbu National Book Council. Grazzi ħafna u l-kumplament tal-lejla tajba.